Gradwata mill-MCAS fl-Inġinerija tal-Ajruplani u fl-istess waqt disinjatriċi tat-tatus għal dawn l-aħħar snin, din hija Charlene Fenech li ntgħażlet mill-Kummissjoni Ewropea bħala Ambaxxatriċi għal Malta t-tieni edizzjoni tal-Ġimgħa Ewropea tal-Ħiliet Vokazzjonali li se ssir il-ġimgħa d-dieħla. Ma' One News, Charlene qalet li tinsab gburija li se tirrappreżenta lil Malta biex tippromovi l-importanza ta' din l-inizjattiva fis-soċjetà. Qalet li sa minn xkunita fitxet li tiskopri l-arti bħal dik tal-iskultura fil-ġebel u ħadet l-ispirazzjoni minant missiera illi għandu għal-qalbu kull xogħol talit. Skopri t-talent tiegħek li f'ħajti ġelni nibni żewġ karrieri fejn illum il-ġurnata jiena naħdem bħala inġiniera fuq l-ajruplani mal-Lufthansa Technik Malta u kif ukoll bħala tatuwist. Qalet li lan tagħha li turi l-importanza tal-VET u l-apprendistat għax dawn iwasslu għal impjiegi ta' kwalità għolja u żieda fl-impjegabilità. L-inġiniera qalet li l-edukazzjoni u t-taħriġ vokazzjonali jistgħu jipprovdu l-ħiliet prattiċi, għarfien u kompetenzi meħtieġa biex jirnexxu fis-suq tax-xogħol u fis-soċjetà. Għalkemm wieħed isaqsi x'konnessjonijiet hemm bejn karriera u oħra, jiena nsib li hemm ħafna konnessjonijiet l-istess. Bħal pereżempju responsabilità, komunikazzjoni tajba u kif ukoll ix-xogħol li rikjedi ħafna preċiżjoni u reqqa. Żiedet tgħid l-importanti mhux biss biex tinkoraġġixxi studenti tas-sekondarja jagħżlu ħiliet vokazzjonali imma anke lil min diġà jaħdem biex juża it-talenti kollha li għandu. Osni onorata u gburija li ġejt magħżula biex nirrappreżenta l-pajjiżna ġo Brussell flimkien mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea biex flimkien inħeġġu lil kull min irid jiskopri t-talent tiegħu jew inkella ġa għandu talent u jixtieq jagħmel upskilling tal-karriera tiegħu. Din l-inizjattiva għandha lan li żżied l-impjegabilità u l-iżvilupp personali tal-apprentisti u b'hekk tikkontribwixxi għal forza tax-xogħol b'ħiliet speċjalizzati u kwalifikati għal ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol.